L-ammont ta' pannelli fotovoltaiċi installati f'pajjiżna laħqu ftit inqas minn 35,000 b'żidiet ukoll sinifikanti fl-ammont ta' enerġija nadifa ġenerata minnhom. Dan joħroġ minn ċifri pubblikati tlieta mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO dwar il-qasam tal-enerġija rinnovabbli f'pajjiżna u li jkomplu jibnu fuq żidiet oħrajn b'saħħithom li ġew irreġistrati fl-2023. Ir-riżulta li s-sena li għaddiet żdiedu ftit aktar minn 1100 pannella f'pajjiżna jew 3.4% meta mqabbel ma' sena qabel. Jekk wieħed jagħti ħarsa fejn jinsabu installati dawn il-pannelli, jirriżulta li ma' 29,900 jinsabu f'Malta, bil-bqija jew ftit aktar minn 5,000 fil-Gżira Għawxija. Interessanti il-fatt li l-aktar 9 postijiet li għandhom pannelli fotovoltaiċi installati ras għal ras huma l-koll lokalitajiet f'Għawdex fosthom l-Asri ta' Sannat, in-Nadur, l-Arp u l-Qala. Aktar minn 90% tal-pannelli f'pajjiżna huma installati fuq proprjetajiet privati, filwaqt li kważi 6% huma proprjetajiet kummerċjali bil-bqija installati fuq binjiet pubbliċi. Dan kollu wassal biex matul is-sena li għaddiet pajjiżna produċa 326.5 GWh mill-pannelli fotovoltaiċi, ekwivalenti għal żieda ta' ftit anqas minn 6% fuq l-2023. Ftit aktar minn nofs il-ġenerazzjoni ta' din l-enerġija ġiet minn installazzjonijiet kummerċjali, waqt li 45% tal-ġenerazzjoni ġiet minn dawk f'residenzi privati. Iżjed familji u negozji komplew jinvestu f'riżorsi ta' enerġija alternattiva grazzi għal sensiela ta' inċentivi mill-Gvern li min-naħa tiegħu wkoll għaddej bl-investiment fil-produzzjoni ta' enerġija nadifa, dan kemm bit-tieni interconnector bil-proġett tal-EcoHive li jipproduċi l-enerġija mill-iskart kif ukoll bil-proċess biex ikollna l-ewwel wind farm nazzjonali fuq skala kbira fuq il-baħar li mistenni jipproduċi madwar terz tal-enerġija meħtieġa fil-pajjiż.